Udjenza tal-Papa Franġisku l-4 l-1 ta' Diċembru 2021. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-għodwa tajba. Continuiamo Nissoktaw bil-mixja tagħna ta' riflessjoni fuq il-figura ta' San Giuseppe. Illum nixtieq ninżel fil-fond tal-fatt li hu kien ġust u r-raġel marras lil Marija. U hekk nagħti messaġġ lil arajjes kollha u anki lil miż-żewġin ġodda. Ħafna ġrajiet marbuta ma' Giuseppi jimlew ir-rakkonti tal-Vanġeli apokrafi, jiġifieri dawk li mhumiex kanoniċi u li jinfluwenzaw anki l-arti u diversi postijiet ta' kult. Dawn il-kitbiet li ma nsibuhomx fil-Bibja huma rakkonti li l-pjetà nisranija ħolqot f'dawn iż-żminijiet iwieġbu għax-xewqa li nimlew in-nuqqas ta' rakkonti fil-Vanġeli kanoniċi, dawk li hemm fil-Bibja. Li jagħtuna dak kollu li huwa essenzjali għall-fidi u għall-ħajja nisranija. L-Evanġelista Mattew. Importanti nistaqsu, x'jgħid il-Vanġelu dwar Giuseppi? Mhux jgħidu dawn il-Vanġeli apokrifi li mhumiex ħaġa kera jew ħażina huma sbieħ, imma mhumiex il-kelma ta' Alla. Imma l-Vanġeli li jinsabu fil-Bibja huma l-kelma ta' Alla. Fost dawn, l-Evanġelista Mattew isejjaħ lil Giuseppi raġel ġust. Nisimgħu r-rakkont tiegħu. It-tnissil ta' Ġesu l-Messija sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret omm bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Għax l-arajjes irġiel, meta l-arusa ma kinitx tkun fidila jew kienet toħroġ tqila, suppost kellhom iperċuha. U n-nisa ta' dak iż-żmien kienu jiġu mħaġġra. Imma Giuseppi kien bniedem ġust. Qal, le mhux ħanagħmel hekk, ħanibqa' sieket. Biex nifhmu l-inġieba ta' Giuseppi ma' Marija, tajjeb niftakru x'kienu drawwiet taż-żwieġ fl-Iżrael tal-qedem. Iż-żwieġ kellu żewġ fażijiet ċari. L-ewwel waħda kienet bħala erusija uffiċjali li diġà kienet iġġib magħha sitwazzjoni ġdida, b'mod partikolari l-mara imqarri jekk għal sena oħra kienet tibqa' toqgħod id-dar ta' missiera, fil-verità diġà kienet meqjusa bħala mart ir-raġel imwiegħed lilha. Kienu għadhom ma jgħixux flimkien, imma kienet bħalli kieku diġà martu. It-tieni att kien it-trasferiment tal-mara mid-dar ta' missiera għad-dar ta' żewġha. Dan kien iseħħ b'purċissjoni festiva li kienet twettaq iż-żwieġ. U l-ħbieb tal-arusa kienu jwassluha hemm. Skont dawn id-drawwiet, il-fatt li qabel ma marru joqogħdu flimkien saret omm kien qed jesponi lill-Verġini għall-akkuża ta' adulterju. U din il-ħtija skont il-liġi antika kellha tiġi kastigata bit-tħaġġir. Madankollu, fil-prassi ġudajka li ġiet aktar tard, kienet daħlet interpretazzjoni iktar moderna li kienet timponi biss l-att ta' tkeċċija b'konsegwenzi ċivili jew penali għall-mara, imma mhux it-tħaġġir. Il-Vanġelu jgħid li Giuseppi kien ġust, sewwa sew għax bħal kull Iżraelita tajjeb kien joqgħod għal-liġi. Imma ġewwa fih l-imħabba għal Marija u l-fiduċja li kellu fiha issuġġerewlu mod kif isalva kemm l-osservanza tal-liġi u kemm il-ġieħ ta' martu. Għataħħa li jibgħatha bil-moħħbi, bla storbju ta' xejn, bla ma jesponija għall-umiljazzjoni pubblika. Għażel it-triq tar-riservatezza mingħajr ebda proċess u tpattija.
Kemm qdusija f'Giuseppi. Aħna malli tgħaddi minn għala widnejna xi aħbar xi ftit imlewna jew xi ftit kera fuq xi ħadd, mill-ewwel niftħula u naqbdu ntaqtqu fuqu. Imma Giuseppi jiskot. Imma l-Evanġelista Mattew dritt iżid. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, deherlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Giuseppi bin David, xejn la tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Hi se jkollha iben u int issemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubiethom. Fid-dixxerniment ta' Giuseppi jindaħal il-leħen ta' Alla li permezz ta' ħolma jurih tifsira ogħla mill-istess ġustizzja tiegħu. U kemm importanti għal kull wieħed u waħda minna inrawmu fina ħajja ġusta u fl-istess waqt nħossuna dejjem fil-ħtieġa tal-għajnuna ta' Alla. Biex nistgħu nwessaw l-ixfqa tagħna u nqisu ċ-ċirkustanzi tal-ħajja minn perspettiva differenti, iżjed wiesa'. Kemm drabi nħossuna l-sira ta' dak li ġralna, immara xi ġrali, u nibqgħu l-sira ta' dik il-ħaġa kera li ġratilna. Imma propju quddiem ċerti ċirkostanzi tal-ħajja li għall-bidu jidhrulna traġiċi, hemm moħbija providenza li biżmien tissawwar u ddawwal bit-tifsira anki tbatija li tkun ġiet fuqna. It-tentazzjoni tkun li ningħalqu f'dan l-uġigħ, f'dan il-ħsieb dwar ħwejjeġ koroħ li ġrawlna. U dan mhux sew. Dan iwassal għan-niket u għall-imrar. Kemm ikera qalb morra. Nixtieq li nieqfu ftit u nirriflettu fuq dettall ta' din l-istorja rrakkuntata mill-Vanġelu u li spiss nitraskurawha. Marija u Giuseppi huma żewġ arajjes li min jaf kemm ħolmu xewqat kellhom għal ħajjithom u għal ġejjieni tagħhom. Alla donnu jidħol bħala imprevist fil-ħajja tagħhom u mqar jekk għall-bidu jsibuha bitqila, imbagħad it-tnejn li huma jiftħu beraħ qalbhom għar-realtà li jsibu qudiemhom. Eżis ħuti, spiss ħajjitna ma tkunx kif nimmaġinawha aħna. Fuq kollox fir-relazzjonijiet ta' mħabba, ta' ħbiberija, insibuha bitqila biex ngħaddu mill-loġika tan-namur għal dik tal-imħabba matura. U hemm bżonn li ngħaddu min-namur għall-imħabba matura. Intom miż-żewġin friski, aħsbuha tajjeb din. L-ewwel fażi dejjem ikun fiha ċertu seħer, tant li ġġalna ngħixu mazza f'ħajja immaġinarja li spiss ma tkunx tirrispondi mar-realtà tal-fidi. Imma hu proprju meta n-namur bl-aspettivi tiegħu donnu jispiċċa li tista' tibda l-imħabba vera. Fil-fatt li nħobbu ma jfissirx li nippretendu li l-oħrajn jew il-ħajja jkunu jaqblu mal-immaġinazzjoni tagħna, imma jfisser li nagħżlu b'libertà sħiħa li nerfgħu r-responsabbiltà tal-ħajja hekk kif tiġi offruta lilna. U għalhekk li Giuseppi hawn jagħtina lezzjoni importanti meta jagħżel lil Marija b'għajnejh miftuħa. U nistgħu ngħidu li bir-riski kollha. Aħsbu ftit fil-Vanġelu ta' Ġwanni ċanfira li jagħmlu l-orrief tal-liġi lil Ġesu kienet din. Aħna m'aħniex ulied iż-żina. U hawn qed jirreferu għall prostituzzjoni. Imma dan għax huma kienu jafu kif Marija kienet ħarġet ilha u ridu jħammġu isem l-omm ta' Ġesu. Għalija din hija l-iżjed silta maħmuġa, l-iżjed imxajtna tal-Vanġelu kollu. U r-riskju ta' Giuseppi jagħtina din il-lezzjoni.
il-ħajja lqaħħa kif tiġi. Kien hemm l-intervent ta' Alla hemm neħodha u Giuseppi jagħmel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal il-martu għandu, imma baqa' ma arafix sa ma kellha iben u semmih Ġesu. Senza convivenza e sta aspettando un figlio che partorì dopo e si chiama Gesù. I fidanzati cristiani L-arajjes insara huma msejħin biex jagħtu xhieda ta' din l-imħabba li jkollha l-kuraġġ li tgħaddi mill-loġika tan-namur għal dik tal-imħabba matura. a quelle dell'amore maturo. E questa è una scelta esigente. U din hija għażla eżiġenti li flok ma tjassar il-ħajja tista' sseddaq l-imħabba biex tista' tibqa' sħiħa quddiem it-tiġrib ta' żmien. Le prove del tempo. L'amore di una L-imħabba ta' koppja tibqa' mixja l quddiem fil-ħajja u timmatura ta' kuljum. dura ogni giorno. L'amore L-imħabba tal-Irusija hija xi ftit jew wisq, ippermettuli l-kelma, xi ftit romantika. Dan intom kollu għextuh, imma mbagħad tiġi l-imħabba matura, dik ta' kuljum, ix-xogħol, l-uliet li jaslu. U xi drabi dak ir-romantiċiżmu jgħib xi ftit. Allura ma hemmx imħabba? Iva hemm, imma mħabba matura. Imma dun aħna xi kultant ikollna xi ngħidu. Dan ilu jiġri minn żmien Adam u Eva sal-lum li l-miżżewġin jillitikaw u l-ħobbs tagħna ta' kuljum. Imma mhux suppost ikollna xi ngħidu? Iva, tista'. ma si può. E padre ma U dun xi drabi nollu leħinna ma tiġri. U xi drabi anki jtiru l-platti volano i piatti. tiġri. Succede. Ma come fare Imma kif nagħmlu biex dan ma jagħmilx ħsara lil ħajja ta' żwieġ? Isimgħuni tajjeb. ascoltate bene, Qatt tħallu l-ġurnata tgħaddi mingħajr ma tagħmlu paċi. fare la pace. Abbiamo litigato. Kellna xi ngħidu u jien kellimtek ħażin, fajjartlek 4 kelmiet xejn sbieħ. Immissa l-ġurnata waslet biex tispiċċa. Irrid nagħmel paċi. Tafu għaliex? Perché la guerra Għaliex il-gwerra birda tal-għada hi perikoluża ħafna. Tħallux li tibdew ġurnata oħra fi gwerra bejnietkom. incomincia in guerra. Per questo fare la pace Għalhekk tridu tagħmlu paċi qabel tidħlu torqdu. Ftakru dejjem qatt tagħlqu l-ġurnata mingħajr ma tagħmlu paċi. nella vita matrimoniale. U dan jista' jgħinkom fil-ħajja ta' żwieġ. Questa Din il-mixja minn namur għall-imħabba matura hi għażla eżiġenti, imma din hi t-triq li rridu nimxu. strada. Anche U questa din id-darba wkoll nagħlqu b'talba lil San Giuseppe. era a San Giuseppe. San Giuseppe, San Giuseppe, tu che hai amato int li Maria, ħabbejt lil Marija b'libertà sħiħa di rinunciare u għażilt li twarrab dak li immaġinajt biex tagħmel wisa għar-realtà. aiuta ognuno Ejn lilna l-koll inħallu lil Alla jissorprendina u nilqgħu il-ħajja mhux bħala imprevist li rridu niddefendu ruħna minnu, ma come un imma bħala misteru li jaħbi s-sigriet tal-ferħ veru. ottieni a tutti Għati li l-arajjes kollha nsara il-ferħ u r-radikalità, imma waqt li jżommu dejjem l-arfin li l-ħniena u l-maħfra biss jagħmlu l-imħabba possibbli. rendono possibile Amen. l'amore. Amen. Grazie.